Nsellimlek Patri Juan, Nsellimlilek. nirringrazzjak tal-li għal darbohra l-qajtna hawnhekk Grazzi fil-konferenz lilkom tal-li ġejtu hawnhekk. tagħkom hawnhekk. Illum ħanitkellmu naqra fuq San Ġwan tas-Salib. Hekk qegħdin propju f'sala sabiħa li għandkom hawnhekk iddedikata lil dan il-qaddis San Ġwan tas-Salib. Imma min kien? Ekku, tajjeb, isek biex tifhem daqsxejn il-ħajja ta' San Ġwan tas-Salib, bil-fors, mingħajr ma tidħol fid-dettalji dwar il-ħajja tiegħu kemm ħaġa tgħid isma' dak kien bniedem li daq lill-Alla. Min naħseb dik l-aħjar mezz li nista' niddeskrivi San Ġwan tas-Salib għaliex dak kollu jiġi wara nifhmuh mill-fatt li dan daq minnu Alla u Alla mħabba jidilna San Ġwan. U din l-esperjenza tiegħu ta' Alla waslitu biex rid kompletament jingħaqad miegħu bħal kull ħaġa oħra meta tiltaqa' ma' persuna li verament tiltaqa' magħha u tħoss minija tixtieq li tingħaqad u tkun viċin kemm jista' jkun ta' dik il-persuna. U dinha San Ġwan tas-Salib kellu din l-esperjenza ta' Alla. Sa jekk joqogħdu nħarsu lejn il-ħajja tiegħu twilet fl-1542, ommu kienet tirrakma tagħmel l-affarijiet tar-rakmu, missieru kien ġej minn ta' familja tat-tajjeb imma malli iltaqa' ma' dina ħaddiema sempliċi, il-familja warbitu. U allura huwa il-missier niżel għal-livell tal-mara tiegħu fis-sens livell ta' ħaddiema normali u kienu jaħdmu hekk normali, imma ġara li missieru miet fl-età ta' 7 snin. U allura dawn it-tlet subien, għax kellhom 3 subien, spiċċaw f'daqqa waħda romol u nistgħu nimmaġinaw dak iż-żminijiet is-seklu 16 fejn diġà kien hemm faqar kbir, x'kienet tfisser titlef il-missier. Ma kienx x'kellu x'jgħixin enormi, ġifier fis ħaddiema tar-rakmu. Imma xorta ħassew għall-familja. Tilfu. U allura mbagħad kellhom jiċċaqelqu marru fil-fatt minn Arevalo marru mir-raħal ta' Arevalo marru Medina aħna lilna ma tfisser xejn. Orrajt il-kelma tiġbaħ Medina taħt l-influenza tal-Arab fisser belt. Imma Medina del Campo, din il-belt ċkejkna illum ġewwa Spanja, f'dak iż-żmien fis-seklu 16 kellha importanza kbira saħansitra kellhom il-flus tagħhom. Kienu saħansitra kien hemm kummerċ enormi. Allura dina ommu marret mela il-missier miet meta kellu 7 snin. Ħuh il-kbir kien miet meta kellu 9 snin, marru Medina u l-ieħor l-Francisco batitu mazziju għal xi żmien u lil Ġwanni għax l-om avolja fqar ħasset l-importanza tal-edukazzjoni editu ġo istitut tal-Ġeżwiti fej kien jaħdem matul il-ġurnata ġo sptar u jistudja bil-lejl pratikament, ġifieri kellu tfulija kemm xejn diffiċli biex ikun jista' jistudja u daħal naturalment dan l-isptar kien jaħdem kulħadd kien jaraf kemm kellu mħabba kbira li l-morda u mbagħad l-om kienet taħdem f'di Medina kienet tirrakma eċetera. Imbagħad ta' 21 sena ħassis il-vokazzjoni sejħa lejn il-Karmelu. Il-Karmelu aħna meta ngħidu Karmelu ħafna drabi f'Malta niftakru fil-Karmelitan il-Belt jew il-Madonna tal-Karmnu. Ekku huwa daħal fl-ordni Karmelitan. Imma kellu xewqa kbira li jingħata iktar lill-Alla, mhux għax ma kinux qed jgħixu ħajja rigoruża l-Karmelitan, imma xtaq jingħata iktar bħal għalhekk qedtilkom biex nifhmu rridu nifhmu li kien bniedem li jħobb. Allora xtaq jingħata kompletament lill-Alla dejjem iktar. Allora kienet jaħseb li jidħol f'ordni iktar rigoruż, ġifieri iktar f'ħajja stretta. Santa Teresa min-naħa l-oħra dina bil-fors biex nitkellmu fuq San Ġwan tas-Salib nitkellmu fuq Santa Teresa. Santa Teresa qablu bdiet kellha l-esperjenza tal-Alla, aħna kellha jiġi darba kien nitkellmu dwar Santa Teresa, kellha din l-esperjenza tal-Alla fit-talb u bdiet tgħix fil-kuntest tal-kunvent tagħha ħajja aktar intima mal-Alla. Darba kien hemm il-vista tal-ġeneral, anzi kien hemm xi wħud minn sħaba li qalu isma' dak li qed tgħix inti. Għaliex ma ngħixux f'ambjent iktar ċkejken? Għax il-monasseru dak iż-żmien kien enormi, 130-180 soru, ġifieri kien bejn 130-180 soru, ġifieri in-numri kienu kbar ħafna, ġifieri komunità kbira. Allura marru f'komunità ċkejkna ġewwa Avila stess. U meta ġie l-ġeneral tal-ordni li ra x'għamlet Santa Teresa, lil Santa Teresa tal-permess li tiftaħ monasterju oħra tas-Sorijiet u anki kunventi tal-Patrijiet, xi ħaġa li anke llum diffiċli li tiġi aċċettata li mara tiftaħ kunventi tal-Patrijiet. Bl-istess karizma li kienet qed tgħix. Issa, meta Santa Teresa kienet intelligenti, waħda minn dawk l-nisa
intelligenti li bl-ebda mod mhux se tlaħħaq magħha. U Santa Teresa kien hemm sabet żewġ patrijiet. L-ewwel għaliex il-ġeneral għamel feda dil-missjoni fidejn Santa Teresa. Għax inti meta tiġi biex tagħmel riforma, faċilment se titlef. Għax dak li jkun meta tiġi biex tissikka, ma tant se ssib ħafna oppożizzjoni. Il-ġeneral kien inkapaċi jagħmilha. Meta rax għamlet Santa Teresa, pratikament għafdala dik li jgħidu hot potato, verament xi ħaġa għax ir-riforma kienet diffiċli. Il-Knisja kienet tagħmel riforma, kien hemm ir-riforma ta' Luteru, tajjeb ġifieri il-Knisja kienet maqsuma, inqasmet fl-Ewropa u għadha maqsuma sal-lum. Ġifieri għalkemm kienet minn diffiċli. Santa Teresa x'wassala biex jagħmel din riforma? Meta semet x'kienu għaddejjin minn xiex kienu għaddejjin li jidħlu daw fil-knejjes, jiżgassaw it-tabernaklu u jxerdu l-ossi. Dik wassala, li tagħmel din riforma. Kienet tgħid għall-inqas hemm post fejn l-Ewkarisija qed tiġi meqjuma. Meta tal-permess biex tagħti l-riforma l-patrijiet, kien hemm żewġ patrijiet, Patri u Fra, li kienu interessati. Ma Santa Teresa, għax kienet intelligenti, ridet xi ħaġa iktar soda. U dinha kienet Medina, qed tagħmel ir-riforma, qed tiftaħ monasteru ġdid, u da kien għadu kif qaddes ta' 25 sena. Kellu din ix-xewqa kbira, u ltaqa' ma' Santa Teresa. Iltaqet miegħu għax kien għadu kif qaddes. U di mal-ewwel indunat li dan huwa il-persuna li kellha bżonn. U ġifieri riforma. U allura marret tiġri kuntent għand is-sorijiet il-komunità qaltilhom fl-aħħar sibt għandi żewġ patrijiet u nofs riforma. Għax kien qasir. Ġiedi ma tantx kellha kantunieri. Imma fih rat dak li kellha f'moħħha. Mela San Ġwan tas-Salib u mbagħad x'għamlet Santa Teresa għax mill-ġdid intelligenti. Kienet qed tagħmel fondazzjoni ġdida Valladolid. U billi l-klawsura ma kienx għadha stretta, ħaditu hemmhekk biex waqt li huma qegħdin jagħmlu l-fondazzjoni u kun jista' jara x'tip ta' ħajja kellhom. Allora tefet fih dak li kien l-ispirtu li kellha jixxewqa ta' għax kienet komunità iffurmata fuq il-ħin tal-komunità fil-meditazzjoni satej kuljum u satej rikreazzjoni kuljum. U allura San Ġwan tas-Salib ma' Santa Teresa naturalment barra mill-monasteru ma kien jara x'tip ta' ħajja kienu qegħdin jgħixu. U dik li kellhom jibdew huma u fil-fatt bdew fil-1568 f'kunvent ċkejken ta' Durwelo. Biex mhux sentawal il-ħajja tiegħu mbagħad tibqa' dejja fis-sens li l-iktar kien fittex u mbagħad nidħlu anke fejn jidħlu l-kitbiet hija d-direzzjoni spiritwali dik kienet il-Ministeru tiegħu kienu jgħixu l-ħajja tal-komunità imma mbagħad b'ħafna direzzjoni spiritwali li waslu mbagħad biex joħorġu il-kodba ġifieri kellu jikteb għax talbuh jikteb. Il-diffikultà kien hemm naturalment dir-riforma Santa Teresa tiġi mażula priura l-inkarnazzjoni il-monasteru fejn kienet qabel fil-1571 u Santa Teresa għall-ewwel ma laqgħuhiex naturalment għamlu l-oppożizzjoni. Jiġifieri tistgħu timmaġinaw 180 soru li poġġowlu imponowlhom madre li kienet diġà għamlet riforma ta' ħasbu min jaf biġġejja. U allura laqqas ħallewha tidħol fil-monasteru imma mbagħad kif daħlet fil-kor intonat it-Tedeum. Intelligenti għax bit-Tedeum ma li jitkanta kulħadd irid jiskot. Jiġifieri ma qaltilhomx qogħdu kwieti intonat it-Tedeum u awtomatikament kellhom joqogħdu. Fuq il-post tal-madre poġġiet l-istatwa tal-Madonna qaltilhom di se tkun il-madri tagħkom u mbagħad għax huma ħasbu li se tirriformhom. Medriva hija kienet intelligenti skużi. L-riforma mod imma jrid timxi ta' priura, ix-xogħol tagħha kien ta' priura, mhux li tirriformhom, li tkun ġifieri ta' din komunità kbira, li tkun dik u allura x'ħasbet ġabet il-San Ġwan tas-Salib bħala l-konfessur tal-komunità ordinarju. Għaliex għax l-ispirtu, jiġifieri ma ridithomx li jbidlu l-ħajja tagħhom m'hemmx għalfejn. Mhux kulħadd għandu jsib il-metodu tiegħu imma li jkollok rapport mal importanti li jkollok anke konfessur u ġabet u kien il-konfessur. Minħabba fek naturalment mbagħad iktar kif bdiet tisħon il-qiyam biex ngħidlek. Sal-punt li fil-kapitlu ta' Pjaċenza tal-Karmelitani iddeċidew illi il-kuventi kollha tal-patrijiet għax kienu jkunu patrijiet riformati taħt l-ordni Karmelitan. Allora ddeċidew li daw jingħalqu kollha. U kellhom in-nunzju u r-re favur tagħhom
u naturalment il-kunvent ma nagħlqux. Inqabad San Ġwan tas-Salib u tqiegħed f'kunvent ta' Toledo, kien importanti ħafna il-belt ta' Toledo dak iż-żmien u dal-kunvent kien hemm 40 patri u tqiegħed fil-ħabs dik kulħadd isemmiha kienet tkun hemm parti mill-kunvent fejn jitqiegħdu dak il-patrijiet li jkunu ribelli. Dak iż-żmien hekk kienet is-sistema, llum hemm sistemi differenti, imma dak iż-żmien. U dina meta ngħidu ħabs kienet ma nistgħux ngħidu la kamra, ċella, għax pratikament kienet toilet. Irridana inala għal uħ għal 9 xhur. F'kamra 10 piedi b'8 li kien hemm anke fejn jista' jagħmel it-toilet bil-Malti, ġifieri tista' timmaġinaw ir-riħa 9 xhur sħaħ qatt ma jinħażel jew jinbiddel, joħroġ biss minn din il-kamra bla tieqa fid-dlam dejjem. L-unika dawl kien f'xaq fil-ħajt kien jidħol id-dawl mill-kamra tal-viċin. 9 xhur hemm, kull ma joħroġ ma jistax iqaddes, imma ġifieri u jħorġuh biss biex imur fir-refettorju jisma' t-tajjir tal-patrijiet u jerġgħu jidaħlu hemm ġew. U din l-esperjenza flok irrebellatu kontra Alla, iktar tħeġġeġ bl-imħabba lejn Alla, iġġennen. Tant ħass illi qed joqrob lejn Alla din l-esperjenza. U kien hemm waqt li kien f'dal-ħabs illi kompona il-poeżiji ma kellux biex jikteb ma kellux xi laptop jew xi ħaġa xejn, laqas karta. Imma kien jikkomponihom u jkantom ġew moħħu sforz li mħabba li kellu lejn Alla u kienu dawk il-poeżiji li mbagħad meta kien beda jagħti direzzjoni spiritwali kultant jagħti xi waħdet minnhom u kienu dawn imbagħad il-penitenti li talbuh jikkummentalhom dwar il-poeżiji u ħarġu mbagħad il-kitbiet. U mill-kitbiet mbagħad hemm ċertu line of thought kif jgħidu u naraw fih proċess ta' kif ir-ruħ titlaq mill-bidu sa tasal għall-laqda sfiħa Alla. U għalhekk imbagħad il-Knisja ddikjaratu duttur tal-Knisja. Bada fl-aħħar, ġifieri anki fl-aħħar tal-mument anki mill-istess patrijiet tal-istess ordni sa naslu tal-punt li ngħidu għażlulu li jibatuh f'kunvent fejn kien hemm l-iktar perjodu li ma jniżlux. U dana bl-imħabba ġabu miegħu. Għax bil-frażi famuża. San Ġwan lill-Pirjol. Lill-Pirjol. Il-frażi famuża, aħna m'għandniex ħafna trid ta' San Ġwan ta' Salib, hemm dik il-frażi fejn li tarawha min imur il-parroċċja ta' San Ġwan ta' Salib qiegħda faċċata fejn m'hemmx l-imħabba, qiegħed l-imħabba u ssib l-imħabba. Bil-kelma tajba toħroġ il-form it-toqba. Għatu għadinu. Kif ngħidu bil-jiena nagħti eżempju sempliċi, iktar sempliċi biex nifhimha. Jekk jiena fil-friġġ m'hemmx butir. Poġġi l-butir u l-ewwel darba li tiftaħ il-friġġ se ssib il-butir. Ħafna drabi tgħid kontra inti ħobbhom u kompli ħobbhom. U jekk ikunu ta' rieda tajba, iduru miegħek. U dal-perjod fil-fatt dar u tgħid xubbat kemm ħassiebu sa ma miet. Nerġgħu mmorru fuq l-Ordni Karmelitan. Iva. X'kien l-irwol ta' San Ġwan tas-Salib, u forsi tgħidilna għalfejn ukoll jgħidulu sa propju San Ġwan tas-Salib, ma x'kien l-irwol tiegħu fl-Ordni Karmelitan fis-seklu 16? Mela ara l-ismi li aħna bħala reġjużi il-Karmelitani nieħdu kuljum fin-novizzjat kienu jinbidel l-isem u jingħata kuljum reġjuż. Issa meta daħal mal-Karmelitani kien Juan ta' San Mattija. Ġwan ta' San Mattija. Bir-riforma, Santa Teresa tagħtu il-kunjom tas-Salib. Tagħtu xujja jew għażelu, imma dak kien il-kunjom. Huwa kien iħoss ir-rabta kbira mas-Salib ta' Kristu. Imma llum huwa partikolarment magħruf. Issa ir-rwol tiegħu kien direttament ma nistgħux aħna min huwa r-riformatur, min hija l-idea ta' wara r-riforma? Hija Santa Teresa. Huwa kien qiegħed jaħdem f'din ir-riforma ta' Santa Teresa, kien qed ipoġġi in prattika dan il-ħsieb li kellha Santa Teresa, ma kienx laqas ġeneral tal-ordni, ma qatt ma kien kien provinċjal, kien vigarju provinċjali tal-Andalusija. Imma qatt ir-rwol tiegħu anke fl-ordni qatt ma kien direttament ta' direzzjoni, kien iktar surmas tan-novizzja u tal-istudenti. Ir-rwol tiegħu kien billi poġġa fil-patrijiet, ħalli tkellmu hekk ipprova jipoġġi fihom l-ispiritu ta' Santa Teresa. U dik li waslet imbagħad biex kien hemm min kien kontra tiegħu għax ir-riforma kibret bil-mod fost is-sorijiet u kienet ilha. Ma mal-patrijiet splodit iktar.
Fil-1581, sena qabel ma mietet Santa Teresa, kien hemm 200 soru tal-klawsura, imma kien hemm 400 patri, diġà. U riforma tal-patrijiet bdiet fil-68. Meta l-oħra bdiet qabel ġifieri ta' Santa Teresa, imma b'dana kollu sploda. Ma allura ipprova jpoġġi dal-ispirtu, naturalment kien hemm min ma kellux intenzjoni għax l-ordni isu tal-patrijiet kien isu maqsum min ħada ir-rwol tal-missjoni u min tal-ħajja rigoruża. San Ġwan tas Salib kien la naħa laqqas oħra, ir-rabta malla. L-importanti għalih kien l-intimità malla, dik l-importanti, u mbagħad la jkollok l-intimità malla tmur f'liema direzzjoni trid, imma basta għandek l-intimità malla. Kien ta' spalla sabiħa ma' Teresa ta' Ġesu. Nistgħu ngħidu li kien isu bin Teresa ta' Ġesu. U da żgur, huwa darba l-komunità ta' Bejas. U għallhom kien konfessur, għax kien konfessur ta' diversi komunitajiet, u għallhom ivax binti Teresa u daw biex minnhom joħorġu ta' Kostużi kitbu l-Santa Teresa għallu taf li da qed isu ipoġġilu nafsu bħala missierek. Ejju qed jgħid li inti bintu. Ejja qed jgħid missieri Patri Ġwan tas Salib qaltlu, hija stess kienet tirrikonoxxi iva u kien bin Teresa. Teresa hija bin Ġwanni. Ma jistgħux għaliex għax anki Santa Teresa imbutta pereżempju il-grazzja mistika li kellha ta' trasverberazzjoni. Ġiet wara mument din marret għaltlu kemm nieħu peċir meta l-ostja tkun kbira meta tqarbilni. San Ġwan tas Salib apposta qabad ostja biċċa ċkejkna. Qarbina kif qarbina b'dik il-biċċa ċkejkna ostja kellha u kien huwa mmexxija imma hi kienet isal il-ħajja tiegħu wkoll. Għalfejn il-Knisja għażlet lil San Ġwan tas Salib bħala dottur tal-Knisja. U propju mbagħad nibdew nitħronaqgħu wkoll fil-kitbiet tiegħu għax mingħajr. Ekku, dina dotturi huma ftit. U dottur mhux xi titlu, dottur qed jgħidlek isma' f'dat din tema partikolari dan huwa l-espert. Jiġifieri aħna dottur mhux tgħid u nagħmlu qaddis dottur, sinjal li huwa mhux biss kiteb, imma dak li kiteb ħadd qatt qablu ma kiteb dwaru b'dak il-mod u anke jekk jikdbu wara ma jistgħux jikdbek ma jagħmlux riferiment għalih. U x'jgħallem San Ġwan tas Salib. Santa Teresa hija dwar il-ħajja tat-talb, dwar it-talb. San Ġwan tas Salib dwar il-proċess li r-ruħ tittaddi minnu biex tasal għall-laqda sieħa malla. San Ġwan tas Salib ħaġa waħda kellu f'moħħu, laqda sieħa malla. Li fl-aħħar mill-aħħar huwa l-fini tal-bniedem. Li fl-aħħar mill-aħħar se tkun l-eżistenza tagħna wara li mmutu. Dan li San Ġwan tas Salib fl-aħħar mill-aħħar qiegħed jitkellem dwaru dak huwa ċ-ċentru ta' kollox. Aħna ġejna maħluqa minn Alla biex insiru ħaġa waħda miegħu. Issa bħal f'kull ħaġa oħra hemm proċess. Inti tajjeb jekk pereżempju inti tiġi biex tikol xi ħaġa, nieħu eżempju. Hemm proċess, tixtri l-prodott, forsi jekk huwa ħaxix titqaxxru, titfgħu ġo borma, titħalli. Hemm proċess. Ir-riċetta. Biex aħna naslu għall-laqda sieħa malla, mhix ħaġa awtomatika bħal anki żewġ persuni li jaslu li jsiru ħaġa waħda, mhix ħaġa awtomatika. U x'inhu l-proċess? Għalhekk qedtilkom fil-bidu li hija din il-ħerqa kbira għall-Alla. L-ewwel ma ħaġa li trid tagħmel huwa titwarrab dak kollu li qed ifixklek milli tingħaqad malla. Dik hija l-ewwel proċess, inkella jekk jiena irid insajjar, imma rrid nagħmel xi ħaġa oħra fl-istess ħin, biex tagħmel irid nitlaq xi ħaġa. Il-proċessa u ħafna drabi San Ġwan tas Salib ġie misinterpretat, speċjalment fil-Asja, tgħidx kemm hu popolari, anke fost il-Buddisti u l-Induisti li jistudjaw il-San Ġwan tas Salib. Imma jaraw fih biss dal-proċess biex jiena nnaddaf lil nifsi. Le, skużi San Ġwan tas Salib, m'għandu l-ebda mhux xi wieħed narċisista jew huwa basta ninaqat malla. Għala San Ġwan tas Salib jiddeskrivi dan fil-kitbiet u anki l-Erwieħ kien imexxihom għal dan. Il-kitbiet San Ġwan tas Salib jew se taqrah kollu jew ma taqra xejn. San Ġwan tas Salib għandu pratikament l-iktar li semmew il-lejl mudlam, it-tela tal-Olja tal-Karmelu, il-Kantiku l-Fjamma, l-iktar semmew. U l-iktar ħaġa importanti ma tissemmix. Ir-romanzi. Dan huma ftit poeżiji li kiteb San Ġwan tas Salib li jridu jinqraw u jiġu meditati fil-bidu tal-proċess.
diġa qed nidħol fil-kitbiet tiegħu. Il-proċess jitlaq meta l-bniedem tagħmel l-esperjenza tal-Alla. Li inti tgħid bħal Pawlu li waqa' minn fuq iż-żiemel. Kellu esperjenza diretta mal-Alla. Dik waħedha ma tfisser xejn. U mbagħad tgħid dan Alla li naltqajt miegħu, irrid ningħaqad miegħu u x'tinduna li hemm ħafna affarijiet li mhumiex jgħinuk biex tingħaqad mal-Alla. Allora xi tagħmel inti? Tibda tnaddaf, issa għandek seġra tgħid isma' dina irid naqtala minn hawn dbati għax tittaqta dak li jkun jogħġbok. Imma qed itelfek. Meta inti tibda dan il-proċess u Alla jara li inti bdejt dal-proċess, dan jiddeski fi huwa fit-tela tal-Ewliya tal-Karmelu. Mela għandek din l-esperjenza tal-Alla, ir-romanzi. Allura jitkellem dwar kif Alla it-Trinità u dwar l-inkarnazzjoni ta' Kristu. Il-triq li minna jiena nista' ningħaqad mal-Alla, nibda l-proċess ta' purifikazzjoni, il-lejl attiv. Jiena innaddaf li nifsi, daka diffiċli imma timxi miegħu. Però mbagħad Alla intervjeni. Meta jarak li inti għandek irrida tajba, Alla intervjeni jkompli miegħek. Purifikazzjoni passiva, bħal meta għallim jara l-student qed jagħmel il-parti tiegħu u jtih homework extra għaliex għax jaf li jixtieq jimxi. Tiġi l-purifikazzjoni passiva permezz tal-lejl mudlam. Hawnhekk Alla jibda jippurifikak minn dawk l-affarijiet li inti taħseb li huma tajbin u ħallejthom hemm. Pereżempju, kemm nieħu pjaċir mur fil-kappella taf x'paċi nħoġġa fija, tibda tmur ġol kappella ma tħoss xejn. Għaliex Alla qed jaqtalek dak ukoll. Biex ikun jaf jekk inti tmur fil-kappella għax verament tixtieq taltaqa' miegħu, jew l-pjaċir li tħoss. Purifikazzjoni passiva. Naturalment, jekk Alla jara li inti se taqa' ma tmexxix, jirtira Alla. Ma jkomplix jagħmellek il-purifikazzjoni, għax Alla li jixtieq huwa li inti tibqa' fuq il-proċess. Imma Alla jibda jaqtalek dak li inti taħseb li huwa tajjeb. Għax inti nut li taqta' s-siġra u l-frijej u tħalli l-eruq. L-eruq aktar diffiċli biex taqlaħħom. Alla jixtieq jaqla is-siġra bl-eruq u xniexel. Għax il-proċess huwa wieħed. Noħroġ minn innifsi, noħroġ mill-affarijiet tad-dinja biex nidħol fiha nnifsi, noħroġ minn innifsi biex nidħol f'Alla. Jekk imbagħad ir-ruħ tkun ippurifikata b'dal mod, toħroġ tfittex il-maħbub issa San Ġwan tas-Salib. Mimli kwotazzjonijiet għandna isna xi 100,000 paġna tiegħu. 1000 paġna kiteb. Ma kienx l-uffiċċju prinċipali, huwa kien il-Ministeru tiegħu ħajja ta' konvent, ħajja ta' direzzjoni kifettilkom, għamel vikarju provinċjali, mexa nsejt kemm xi 20,000 kilometru f'temp ta' ftit snin, mexa għax da pratikament timxi dik kien jobb bil-ħmar. Jagħmel vjaġġi twal, kien ikollu ħafna direzzjoni spiritwali, imma kienu jitolbuh biex jikteb Alla dak li jibqa' mbagħad. Issa huwa anki f'dan l-1000 paġna għandu xi 1700 kwotazzjoni tal-Bibja. Jiġifieri f'kull paġna se ssib kwotazzjoni jew tnejn u l-iktar li jinsibu mill-ktieb tal-kantiku tal-kantiċi, l-anja tal-anijiet. Allora, jikteb ktib il-kantiku spirituali fejn pratikament isu b'mod parallel qed jgħid isma' ir-ruħ li qed toħroġ tfittex lil-Alla. Ħarġet tfittex lil-Alla. Il-problema li ma ssibux. Għaliex beda jara l-medjazzjonijiet, isek xaħti, imma xaħti kollu bħalis tajjeb, jkun hemm xaħti kollu t-tifel imsiefer, u ti tgħidlu isma' u hija m'għandek xi ritratt tiegħu, u hija min tixtaraħ fuq Skype. Lemma jiena nixtieq niltaqa' miegħu. Ir-ritratt u l-Skype iktar iġennuk biex xewqa li tiltaqa' mal-persuna, dak ma jkuntentawx. Allora huwa jgħid isma' din il-medjazzjonijiet fejn tara l-ħolqien tara lill-Alla, flok issodisfawh, mar lura jeqret ma' Alla, jiena lejlek irrid. U Alla jgħidlu, bħalma qal Sant Agustin, qed tfittixni fejn jiena minix biżejjed. Jiena ninsab ġo fik. Ta' bħal meta tfittex il-noċċali jkun f'għajnejk. Tfittex il-mobile jkun f'idejk. Tfittex oġġett jkun taħt għajnejk. Tfittex lil Alla barra. Mentri li Alla sibu ġo fik.
U allura meta inti tidħol ġo fik, tiltaqa' mal-laqgħa, għandek l-ewwel laqgħa. Wara dak il-proċess kollu ta' purifikazzjoni, għandek il-laqgħa mal-laqgħa. Meta inti tidħol fik innifsek u tiltaqa' mal-laqgħa, l-ewwel laqgħa miegħu, imbagħad inti wara għandek din il-laqgħa l-ewwel laqgħa miegħu, imbagħad Alla jgħidlek ħares lejn ħajtek. Ara l-ħnina kbira li jiena wrejt miegħek. Mela mhux tħares lejn id-nubiet, imma lejn il-ħnina li Alla wara miegħek. Kif tinduna b'dil-imħabba kbira li Alla u l-ħnina li huwa wara miegħek, ikun hemm l-iżwiet spiritwali. Imbagħad ir-ruħ tibqa' miexja ma' Alla u jispiċċa l-kantiku u jibda l-ktib tal-fjamma. Fejn ir-ruħ tiġi pratikament kontinwazzjoni tal-Alla, Alla qed jaħdem fiha. Anki fil-fjamma hemm lejl, imma din id-daqq dalma, imma din id-dalma mhux ġejja għax m'intix tifhem, imma x'tant tinqrib Alla, isek tħallġu kamra mdawla mix-xemx. Tibda tara d-dlam, mhux għax hemm id-dlam, imma x'kont fid-dawl qabel. U din hija l-esperjenza li għaddiet minnha pereżempju Mother Teresa għal 50 sena. Għaddit mill-lejl mudlam, imma mhux il-lejl mudlam tal-bidu, tal-purifikazzjoni, il-lejl mudlam li tant tqrib tal-Alla li inti lill-Alla tibda tħoss id-dalma madwarek u x-xewqa kbira lil ta' Alla l-ħin kollu. U dik hija l-prova kbira li għaddit minnha Mother Teresa għal 50 sena. Dan huwa l-proċess mela għandek 5 stapep, aħna rridu nkunu fuq dal-proċess, issa fil-punt tal-mewtana Alla se jsibna f'ximkien. Dak li ma nkunux lestejn hawnhekk, irridu nispiċċaw fil-purgatorju. Iġifieri dal-proċess irridu nagħduh kollu l-5 stapep. Is-iktar ma tkun il-qudiem inqas twil il-purgatorju u mhux biss. Il-livell tal-glorja fil-ġenna se jiddependi mill-livell tal-grazzja li Alla sabek fil-punt tal-mewt tiegħek. Iġifieri, inti tkun fil-ġenna ħdej il-bib ta' barra, jew viċin ta' Trinità. Iktar ma timxi f'dil ħajja, iktar qed toqrob lejn Trinità u fil-ġenna se tkun lejn Trinità. Dak li ma nagħmlux f'dil ħajja se nkompluh fil-purgatorju. Il-proċess irid bil-forsi jintemm. Dak huwa l-proċess u għalhekk San Ġwan ta' Salib intażel bħala dottur tal-Knisja. Kitbiet profondi ħafna, kitbiet sbieħ. Il-kitbiet ta' dak iż-żmien fis-seklu 16. Kif nistgħu natwawhom għallum? X'inhu l-messaġġ tiegħu llum? Huwa super attwali u għaliex taħrab kemm taħrab mis-sitwazzjoni, Alla ħalaq il-bniedem għalih. Issa tista' tipprova taħrab minnha dil-biċċa xogħol. Imma Alla ħalaq il-bniedem Alla da saħman aħna għandna ftit żmien fuq dil-art, 80-85 sena min jgħixhom, imma mbagħad tibda ħajja li ma tintemm qatt l-eternità. Għaqda sħiħa Alla. Allura it-talim ta' San Ġwan ta' Salib huwa mhux bil-fors huwa attwali jekk aħna l-ħajja tagħna kollha se tkun għaqda Alla. Il-ħmerija li San Ġwan ta' Salib ħafna drabi ftit nidħlu fih. Din hija l-problema. Għaliex? Għax malli naraw li bes. Immorru fuq il-faċli. Il-problema li anke jekk ma tidħolx fih, dal-proċess irid isir. U ħafna drabi anke għalhekk ċertu sitwazzjonijiet ta' tbatija li ngħaddu minnhom isa in-natura mingħajr ma trid tirribella kontra ta' nfusna biex iġanna nagħmlu dak li aħna suppost nagħmlu nibżgħu nagħmlu. U għalhekk it-tbatija hija don tal-ħafna drabi kif konna rajna kif ta' Eliżabetta għaliex tgħinek tidħol f'dal proċess li int tibża tidħol fih. San Ġwan ta' Salib meta kien fil-ħabs ma naħsibx li hija l-iktar ħaġa sabiħa tgħix f'dik is-sitwazzjoni, speċjalment saċerdot, huwa kien ħarab fl-aħħar mill-aħħar bil-għajnuna tal-fra biex xewqa kbira tiegħu li fl-assunta jqaddes. Ġifieri mhux ħarab għax ma kienx kuntent fil-ħabs, għax ma setax jaċċetta li fl-assunta ma jqaddes qudiesha. Tgħidli ħareġa hekk li hekk kellu din ix-xewqa kbira li ċelebra l-Ewkaristija. Il-purifikazzjoni ma kienet saret huwa għex Alla. U għaliex huwa attwali il-messaġġ huwa attwali għaliex trid u ma tridx it-talim tiegħu irridu nimxu fuq dawn għal passi. Jien biex jien ammur iċ-ċirkewwa bil-forsi tnaddi minn ladira. Tgħidli ma tistax tgħaddi minn x'imkien ieħor m'hemmx mod ieħor kif tasal.
U billi aħna d-destinazzjoni tagħna hija il-ġenna, m'hemmx mod ieħor kif tasal jekk mhux minn dan il-proċess li jiddiskrivi San Ġwan tas-Salib. Mela huwa attwali. Huwa dottur tal-Knisja attwali għaż-żminijiet tal-lum. San Ġwan Pawlu II għamel it-teżi tad-dottorat fuq San Ġwan tas-Salib, ġifieri u naturalment ġifieri għex ukoll ħafna skont l-ispiritu Terezjan. Patri Juan, grazzi ħafna ta' Grazzi l-intervista. lilek u grazzi lilkom ukoll. Kalla jrid il-qoddim niltaqgħu ma' qaddisin oħra simili. Jekk Alla jrid.